www.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti inġbarna hawnhekk biex naqsmu dil-ikla li l-mulej qiegħed jippreparana. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallej dmirijieti. ħtijatijaj, bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob li Mazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġelu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolb. O Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-ard, isma' bit-tjieba talb tal-poplu tiegħek. U għatina il-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Samwel. Kemm se ddum qalbek sewda għal Sawl meta jien neħħejtu minn sultan fuq Iżrael? Imla il-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibatek għand Ġesse il-Betlemita għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Samwel wieġeb, kif nista' mmur? Jekk ikun jaf Sawl joqtolni. Il-mulej wieġbu, hu oġla miegħek, għid li mort biex tagħmel sagrifiċċju lill-mulej. Sejjaħ lil Ġesse għas-sagrifiċċju. Jien imbagħad nurik x'tagħmel u lil min ngħidlek tidlikuli sultan. U Samwel għamel kull ma qallu l-mulej u mar Betlem. Ix-xjuħ tal-belt marru jilqgħu Imreda u staqsewh, ġejt hawn bislim? U hu wieġeb, bislim. Ġejt biex nofri sagrifiċċju lill-mulej. Tqazzu u ejjew miegħi għas-sagrifiċċju. U hu qaddes lil Ġesse u l-uliedu u sejħilhom għas-sagrifiċċju. Ġara li malli waslu
Samuel ra lill-Eliab u qal: "Hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu?" U mulej qal lil Samuel: "Tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jien diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħalna il-bnedmin, dak biss li jidher fil-għajn imma l-qalb." Ġesse sejjaħ lil Abinadab u resqu quddiem Samuel u dan qal: "Anqas lil dan ma ħatar il-mulej." U Ġesse ressaq lil Samma. Samuel qal: "Anqas lil dan ma ħatar il-mulej." Ġesse ressaq quddiem Samuel 7 min uliedu, imma Samuel qallu: "Il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn." U s-sokta jgħidlu: "Dawn huma tfal kollha?" Wieġbu Ġesse: "Għatfadal iż-żgħir qiegħed jara lin-naċ." U Samuel qal lil Ġesse: "Ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn." U bagħat għalih u ġabu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejn ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samuel: "Qum u idilku għax danu." U Samuel ħaf idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien: sibt il-David għad-dej tiegħi. Sibt lil David għad-dej tiegħi. Dert fl-imoddi lil ħbiebek u għattilhom: jien qedt il-kuruna fuq ras wieħed qalbini, ħtart żagħżugħ u għollejtu fuq il-poplu. Flimkien: sibt lil David għad-dej tiegħi. Sibt lil David għad-dej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijaj. Flimkien: sibt lil David għad-dej tiegħi. U jsejjaħli: int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. U jien nagħmlu iben il-kbir tiegħi, l-ogħla fost islaten tal-art. Flimkien: sibt lil David għad-dej tiegħi. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien f'jum is-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruqa u d-dixxipli tiegħu huma mexjin bdew jaqtaw iż-żbul. U l-Fariżej staqsewh: ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt? U hu qalilhom: qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fil-ħtieġa u ħadu il-ġuħ u dawk li kienu miegħu kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-qassis il-kbir Abjatar u kiel il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jieklu ħlief il-qassisin u ta' minnu wkoll lil min kien miegħu. U qalilhom: is-sibt kien magħmula għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Għalhekk bin il-bniedem is-sibt ukoll huwa sejt. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-liġi ta' Alla u teżis qiegħda hemm biex teħlisna. Il-liġi tal-bniedem ma tagħmilx dan, mhux dejjem tagħmlu dan. Ġieli tasal illi teħles lill-bniedem
imma ġili wkoll tasal biex tjassar lill-bniedem. Speċjalment meta l-bniedem joqgħod fuq il-kelma tal-liġi u ma jidħolx fl-ispirtu tagħha. U propju Ġesu dan li rrid iwassal lil dawk li kien hemm qudiemu illi din il-liġi tas-sibt kienet hemm mhux biex toqtolhom bil-ġuħ, imma anzi biex il-bniedem isib iktar ħin illi jersa lejn Alla u lejn l-oħrajn. Bil-preċetti tagħhom huma dawru din il-liġi u għamluha liġi ta' jasar mill-liġi ta' ħelsien. U Ġesu jurihom illi jekk il-bniedem illi ma jifhimx l-ispirtu tal-liġi jaqa' fl-assurdità illi dan bdew jakkużaw lill-apostli saħansitra għax qataw ftit żbul. U importanti li aħna wkoll il-liġi tagħna narawha bħala mezz ta' ħelsien u narawha bħala mezz kif Alla jagħtina direzzjoni fil-ħajja tagħna. Ħuti eżis, ejjew irresqu t-talb tagħna lil Mulej li jismana u nitolbuh li jnissel fina imħabba għal-liġi tiegħu. Għamel Mulej li aħna nħobbu l-liġijiet tiegħek billi naqduhom, billi nwettquhom u billi narfu li wara dawn il-liġijiet hemm l-imħabba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għamel Mulej li aħna nkunu mezz kif inwasslu l-ħelsien tiegħek lill-oħrajn u nagħtu xhieda bi kliemna u b'għemilna ta' dan kollu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu kollha l-morda kollha u għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom u jduru bihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal mejtin ħubna biex inti tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ilqa' Mulej dawn it-talbiet li aħna qegħdin irresqu quddiemek u urina inti x'għandna nitolbuk biex hekk nitolbuk dak li verament għandna bżonn u dan nagħmluh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missija li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina Mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom, miegħek ukoll. nerfaw qlubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżu ħajl il-mulej Alla tagħna, Hekk sewwa u xieraq. sewwa u xieraq tassew mis-ser qaddis, tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajl bibnek il-Għasiġ Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li int battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. Fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. U tjeżis dan huwa mument ta' ringrazzjament għalhekk Ewkaristija u ta' twemmin ta' fidi. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien senata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa rat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-enna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-werd tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzu Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li testa kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu stess u li permezz tagħha lil Alla nsejħulu missierna li Inti fis-smawiet, jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħniena għatijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek
biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru inbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma talb tana, eħlesenna u jqafana, glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik isma talb tana, Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek,
imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawieti taqaddas ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima uri l-inti omna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina li tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawieti taqaddas ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbir kant wassa nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek,
Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima u l-inti omna l kisma tal-btana, dak Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tija, eħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jintu fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek. Imbirka int fost in-nisa, nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna l kisma tal-btana,
Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawieti tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier l-Leben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-intjomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawieti tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier l-Leben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen.
Mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana, missier eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, tal-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja t'Alla, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisoq l-qima, itlob għalina, xebba li tisoq l-foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddesin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalihom għaddisom malla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk, l-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Ġużepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddel Ġuzeppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġużepp, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina,
San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallajtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.